Il-President ta' Malta George Vella appella biex Malta u l-Italja jwarbu il-battibekki bejniethom. Fl-ewwel laqgħa bilaterali bejn il-President Vella u l-President Taljan Sergio Mattarella ġie sostnut li r-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi ġirien huma b'saħħithom ħafna bil-kwistjoni tal-immigrazzjoni tkun diskussa ferm. F'kummenti wara l-laqgħa f'Ruma l-President Vella qal li Malta u l-Italja jridu jingħaqdu iżjed minn qatt qabel biex b'vuċi kollettiva iwasslu l-messaġġ meħtieġ brabta mal-immigrazzjoni lill-bqija tal-Ewropa. Punt li għamilna li hemm bżonn li aħna bħala ġiex pajjiżi ġirien ma neħlewx fil-battibekki meta jkun hemm affarijiet li lilna iġibuna diffikultajiet, però li naqdu flimkien ħalli lill-bqiet pajjiżi Ewropej nirruhom għaqda u anki ngħidulhom jew anki pjuttost nimbuttawhom biex dawk id-deċiżjonijiet li jkunu fl-interess tal-pajjiżi tan-naħa t'isfel tal-Ewropa fil-Mediterran. Il-President ta' Malta saħaq fuq it-talba ta' pajjiżna li jkun hemm qafas regolat li juri l-passi li għandha tadotta l-Ewropa f'każ ta' kriżi umanitarja. Meta jiġu problemi bħal dan mhux noqogħdu ninnegozjaw se jiġri, ma jkun hemm regolamenti u ftehim dwar kif għandu jsir mill-ewwel. Ġifieri bħal dawn jiġu distribwiti mill-ewwel jafu x'għandhom mar. Fil-fatt tal-każ waqt li konna deħlin informawna li ġie riżolt kien hemm ta' pajjiżi li qablu biex dawn in-nies iniżluhom l-artu anki jaqsmuhom bejniethom. Il-President Vella tenna li l-awtoritajiet Maltin jinsabu ħerqana li jaħdmu id fit ma' dawk Taljani biex jiġu indirizzati diversi temi u l-interessi komuni bejn iż-żewġ naħat. Fost l-oħrajn tkellmu dwar is-sitwazzjoni fil-Libja u l-Afrika ta' fuq u Brexit.